Santa Elisabetta ta' Trinità jiena inħobb niddefinixxiha bħala persuna maħtufa minn Alla u li hija ntelqet kompletament f'idejh, ħallit lil Alla jaġixxi, jaħdem fil-ħajja tagħha sa ma proprju għamel minna dik l-opra kbira, dik il-persuna mistika li nafu aħna. Illum diffiċli tirriferi għal mistiċi ta' żminijiet tagħna l-aktar reċenti mingħajr ma tagħmel referenza għal dil qaddisa. Min hu l-mistiku? Il-mistiku għal bniedem li wasal sal-istat tal-għaqda sħiħa malla f'din il-ħajja stess. Il-kol wara żmien ta' purifikazzjoni fil-purgatorju se ngħixu ma' Alla għal dejjem faqda sħiħa. Il-kol xi darba se nkunu mistiċi fil-ġenna. Uħud dan l-istat jilħuh f'din il-ħajja stess. Elisabetta waslet għal dan f'din il-ħajja stess. Għaliex? Mhux għax kienet differenti minn ħadd ieħor, imma għax ħallit lil Alla jaġixxi. U meta tħalli lil Alla jaġixxi huwa immexxi u jagħmel hu u jmexxi. U allura verament refaħħa l-fuq u bħal strument saret strument fidejn Alla u ħallet lil Alla joħroġ minna il-mużika li xtaqu.